Ġurnata impenjattiva oħra ġewwa Brussell fejn wara f'sinar kellna is-summit fejn kelli l-okkażjoni nitkellem fuq żewġ materji importanti. L-ewwel waħda kienet propju dak li qed jiġri fil-kuntest tal-Brexit u allura l-pożizzjoni ta' inċertezza li għadha qed taħkem madwar l-Ewropa, l-importanza ta' pajjiżna illi konna ukoll preparazzjonijiet b'saħħithom tajbin kemm għal dawk li huma l-operaturi jew mal-Ingilterra kif ukoll dak li huwa n-negozju in ġenerali. Ixu oħra li qajjimt wara li kien hemm diskussjoni dwarha ukoll rigwardanti l-abort li l-pożizzjoni ta' Malta fuq il-mejda Ewropea kienet b'saħħitha minn naħa tal-Partit Nazzjonalista u jiena sħaqt dwar l-importanza illi l-valur tal-ħajja huwa wieħed inaljenabbli. Illum wara f'sena nisa qegħdin ġewwa l-Parlament Ewropew fejn kelli wkoll l-okkażjoni li niltaqa' ma' 3 membri parlamentari tagħna illi flimkien mas-Segretarju Internazzjonali tagħna tħaddidna dwar il-preparamenti li qed nagħmlu minħabba l-elezzjonijiet li ġejjin u kif nistgħu nikkoordinaw aħjar biex inwasslu mhux biss il-messaġġ tagħna ġewwa l-Ewropa imma wkoll il-messaġġ Ewropew ġewwa pajjiżna għall aqwa benefiċċju tal-Maltin u l-Ewċin kollha.